L-inkjesta hi fuq il-kumpanija. Mingħajr ma semma 17 Black, din kienet ir-risposta li tenna għal darbtejn tlieta il-Prim Ministru Joseph Muscat f'tentattiv li jaħrab mistoqsijiet diretti tal-ġurnalisti dwar kemm tenibbli il-pożizzjoni ta' Keith Schembri fid-dawl tal-fatti żvelati dwar 17 Black. L-inkjesta hija fuq il-kumpanija, fuq xejn iktar. Muscat der infixkel mhux ftit hekk kif il-ġurnalisti komplew jippressawh bid-domandi. Investigazzjoni hija fuq 17 Black, ġifieri l-Pulizija jridu jibgħatu 17 Black il-ħabs. Mistoqsi għaliex qed insisti li Keith Schembri mhux jiġi investigat, Muscat wieġeb hekk. Tista' tink teskludi lil Keith Schembri, jekk Keith Schembri huwa direttament implikat f'din l-investigazzjoni. Tgħidu inti, jiddispjaċini, qed tgħidu inti. Hemm fatti hemm emails, Ministru. Ara, jekk tridu tissimgħu li l-konfuskom titkellmu, għamlu intervista ma' konfuskom mal-ħajt. Il-Prim Ministru kien viżibilment urtat bil-pressjoni tal-mistoqsijiet u dan ħareġ anke bil-mod kif indirizza lil ġurnalisti għat-tieni jum infila. Jekk toqgħod tisma' lilek innifsek waqt qed tistaqsini, isma' lilek innifsek. Joseph Muscat wera l-inkonsistenza assoluta tiegħu hekk kif is-saga 17 Black tidher biċ-ċar li poġġitu f'pożizzjoni skomda immens fil-konfront ta' Chief of Staff ta' Kastilja. Dan hekk kif issa kienu stess li fakkar fl-investigazzjonijiet li jeżistu fil-qorti fil-konfront ta' Schembri. Ma nistax nifhem ukoll il-kwistjoni kollha għax Simon Busuttil stess iffali għall-qorti għall-inkjesti oħra fuq Keith Schembri direttament. U ħadd ma għal Keith Schembri għaliex qed jiġi investigat għandu jitlaq la darba kien talabhom Simon Busuttil. Iżda l-Prim Ministru donnu nesa dak li qal senilu waqt il-programm Extra fejn kien kategoriku u ċar daqs il-kristall li jekk ikun hemm xi tip ta' investigazzjoni fil-konfront ta' Schembri, dan għandu jirreżenja immedjatament minn kull kariga. Keith Schembri diġà qal li jekk kemm il-darba huwa b'xi mod jew ieħor tibda xi tip ta' investigazzjoni kriminali fil-konfront tiegħu u jirreżenja minnu fih minn kwalunkwe kariga li jkollu. Dik hija l-pożizzjoni tiegħi ċara. Muscat għal dan sena ilu. Illum il-fatti huma dawk li kulħadd jaf. Jiġifieri li 17 Black kellha arranġamenti bil-miktub li tibgħat 150,000 fix-xahar lil Herneville u Tilgate li s-sidin tagħhom huma Conrad Mizzi u Keith Schembri. Iżda quddiem dan kollu, il-Prim Ministru qed jibqa' jaħrab milli jġorri responsabilità politika. Jekk hemm il-darba jkun hemm xi implikazzjoni fuq persuni li huma mdaħlin fil-politika, jien kif għamilt fil-passat, nerġa' nieħu deċiżjoni. Il-Prim Ministru ma ħax azzjoni meta Mizzi u Schembri ammettew li huma sidin ta' kumpaniji sigriti fil-Panama u mhux qed jieħu azzjoni issa. Meta jidher ċar li dawk ta' madwaru kellhom kollox lest biex jirċievu eluf kbar ta' flus mill-kumpanija li s-sit tagħha u direttur tal-Power Station il-ġdida tal-gass.